Illum ħanitkellmu fuq mutur partikolarment interessanti, l-ewwel attentat ta' ditta KTM biex tipproduċi Superbike. Għamlet 4 snin minn mindu ħabbret li ħatamel dan il-proġett sakemm fil-fatt ħareġ l-ewwel wieħed għall-bejħ fl-2008. Meta ħareġ l-RC8, l-iktar l-impressjona kien bl-styling aggressiv immens tiegħu, tipiku tal-KTM. Biss imbagħad id-ditta li xtaqgħet tagħmel huwa li tagħti performance estrema fuq is-circuit biss il-mutur xorta jibqa' maneġibbli fit-triq. Il-bilanċ importanti li tipprova tilħaq meta tibni dan it-tip ta' mutur apparti l-handling huwa l-potenza vis-à-vis il-pis. Fejn tidħol Magna użaw V-twin nitkellmu fuq aktar l-qudiem, biss bħala struttura għandek dan it-trellis frame maħdum tal-chrome moly u powder coated. Hawnhekk taħt is-sit għandek struttura tal-kas tal-aluminium u mbagħad double-sided swinging arm maħdum mill-WP li hija sussidjarja tal-KTM u hemm ħafna components aktar ta' suspension mingħand din id-ditta. Apparti minn hekk imbagħad is-sections kollha tal-mutur huwa kollha race spec ta' kwalità li hija tipika tal-KTM. Fil-fatt irnexxilhom iżommu l-piece viċin il-180 kg li jagħti power to weight ratio eċċezzjonali. Bħala Magna użaw il-V-twin at 75 degrees li tiżviluppa il fuq minn 150 brake horsepower minn 1190cc. Użaw V-twin għaliex it-torque huwa iktar b'saħħtu, allura tajjeb ħafna partikolarment fuq racing circuit meta inti biex tiġi biex toħroġ mill-kantonieri. Ħafna attenzjoni għad-dettall perkazu għandek underfloor exhaust li jgħin biex iżomm is-center of gravity baxx, biss fl-istess ħin jagħtik biżejjed ground clearance biex il-mutur jibqa' prattiku. Għandek roti li huma 17 inch, 120s fuq quddiem, 190s fuq wara. Il-braking system fuq dan it-tip ta' mutur hija kruċjali f'dan il-każ f'data lil Brembo, għandek żewġ 13 inch discs fuq quddiem li fuqhom jaqbsu 4-pot calipers u fuq wara 8.9 inch disc li hemm 2-pot jaqas fuq. Il-performance hija brutali, aggressiva immens, għandek il-ħarġa fuq kull gear li huwa fenomenali, ma li għandu tajjeb huwa li il-handling jibqa' dejjem maneġibbli, anke meta tkun għaddej b'speeds elevati. Normalment racing bike ikun mibni madwar ir-rider, biss dan huwa mutur kummerċjali u xorta ħallowlu ħafna lok ta' adjustment biex minħajja xtrih jista' jittejlerja eżattament għaħtiġijiet tiegħu. Fil-fatt għandek adjustments bħal handlebar li għandek żewġ livelli ta' oli u anke l-angolazzjoni, għandek il-pegs li tista' tibdel kemm fil-fatt il-ħajt tagħhom fil-każ tiegħi ikollhom jinżlu daqsxejn u anke l-angolazzjoni tal-pedali biex issib dik il-pożizzjoni komda. Anke s-sit tista' tolliħ u tbaxxih. Riding position mhux mill-iktar komdi għax hija sportiva u aggressiva. Apparti minn hekk għandek is-sit li huwa irqiq ħafna ma tantx fih cushioning, biss dan il-lippa hawnhekk jiġi kutli ħafna meta tibda żżid l-speed u tibda tiżżerżaq lura. Upside down fork quddiem, monoshock fuq wara, WP li l-istess għandhom kull forma ta' adjustment biex iġġib il-mutur eżattament kif tixtiequ int. Id-dashboard huwa sportiv immens u l-istess għandek żewġ modes għall-road use u mbagħad għat-track. Mutur rar immens u interessanti ħafna fil-fatt il-performance li joffri hija xi ħaġa li taqtalek nifsek u fl-istess ħin għandek styling u mutur collectible għax ma tantx fil-fatt wieħed jara bħalu.